Minn stħarriġ ippubblikat fil-jiem li għaddew mill-Union tal-Għalliema l-MUT sar magħruf li 4 minn kull 5 għalliema iħossu li ma kinux ikkonsultati b'mod serju dwar il-Kurrikulu Minimu Nazzjonali. U dan minkejja li jridu jkunu huma li jħaddmu dan il-Kurrikulu fil-klassijiet. Il-ħadd filgħodu il-Mexxej Laburista Joseph Muscat tkellem dwar dan u appella lill-Gvern biex l-għadu fil-hin jirrevedi il-Kurrikulu Minimu Nazzjonali. Aħna nerġgħu intennu il-weda tagħna lill-għalliema illi bit ta' ħbiberija Gvern ġdid ħajkun qiegħed jaħdem id fit magħhom biex ikonna Kurrikulu Minimu Nazzjonali realistiku u li jgħod verament għal pajjiżna. Il-Kurrikulu għal Joseph Muscat jonqos milli jindirizza il-pjaga tal-illitterizmu u l-problema serja fejn 4 minn kull 10 studenti jitilqu mill-iskola ta' 16-il sena. Il-Partit Laburista jemmen li jeħtieġ li ssir bidla għaliex ma nistgħux nibqgħu naħdmu bl-għodod tal-bieraħ iżda ma nistgħux ukoll nesperimentaw bit-tfal tagħna u bil-futur ta' pajjiżna għal Joseph Muscat. Il-Mexxej Laburista qal li d-diskors fuq l-edukazzjoni m'għandux jibqa' biss fuq l-infiq u l-ġebel, iżda rridu naraw x'qed nieħdu lura. N-nefqiet u l-ġebel huma importanti li konna skejjel ġodda mela le huma impenn li aħna ħankomplu. Imma rridu nispostjaw l-argument, id-diskussjoni minn kemm qed nonfqu għal x'qegħdin nieħdu għal dak li qed nonfqu. U x'qed jieħdu uliedna għal dak illi qegħdin nonfqu fl-edukazzjoni. Qal li hemm pajjiżi li minkejja li qed jonfqu inqas minna qed jiksbu r-riżultati aħjar. Joseph Muscat iddeskriva lill-għalliema bħala l-bennejja tal-futur ta' pajjiżna u rringrazzjahom tal-ħidma tagħhom mal-istudenti Maltin u Għawċin. Tkellem dwar sfidi fil-qasam tal-edukazzjoni fosthom il-bullying, id-dixxilpina, il-ħtieġa li t-tfal tagħna jkunu jafu t-tielet lingwa u x-xjenza. Il-Partit Laburista jrid li l-istudenti li qed jirnexxu ikomplu jagħmlu suċċess iżda min mhux u għandu bżonn għajnuna irid ikun mejjun biex kull tifel u tifla f'pajjiżna jirnexxi.